Il-proġett ta' twessih tal-Marsa Ħamrun bypass wasal fit-tmiemu aktar minn 7 xhur qabel iż-żmien stipulat. Dan ifisser li dan il-proġett li sewa aktar minn 14 miljun euro se jkun tlesta qabel il-bidu tas-sena skolastika li jmiss. Il-Ministru tal-Infrastruttura Jiem spjega kif dan il-proġett imbnew mill-ġdid 15 kilometru ta' Toroq, fil-waqt li nħolqu 6 kilometri ta' Korsiji Ġodda. Dawn il-korsiji mistennija jgħinu fil-moviment ta' traffiku li għaddi miż-żona. Massimizzajna l-ispazju li għandna fuq din ir-rotta partikolari, żidna korsiji ġodda mingħajr ma mpattajna fuq l-ambjent u allura indirizzajna ċertu bottlenecks. U allura il-flow issa ser tkun ħafna ħjar u aktar sigura. Taħt dawn it-toroq ġodda nbnew ukoll aktar minn 38 kilometru ta' mini taħt l-art li minn ġo fihom qed jgħaddu s-servizzi tal-Enea Malta u l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. F'dan il-proġett inbnew ukoll mal-4 kilometri ta' culverts tal-ilma kif ukoll numru ta' korsijiet ċiklisti. Bord spjega kif għal dan il-proġett maġġuri intużaw aktar minn 25,000 tunnellata ta' asfalt. L-Inġinier Fredrika Zoppardi, kap eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta, qal li saru wkoll numru ta' studji fuq mini u strutturi eżistenti, fosthom il-pont ta' Ħal-Qormi. Hemmhekk anke tieħdu kors tal-konkos fejn biex naraw anke is-saħħa tiegħu li sibna li bħala pont qatt ma kellu protection għall-ilma tax-xita fil-wiċċ dik għamilniha qabel ma tajna it-tarmak u anke qegħdin nintervjenu fuq l-istrutturi minn taħt. U għattamat li fil-ġimgħat li ġejjin anki il-maintenance tal-pont tkun tlestit ukoll. Dwar il-proġett maġġuri li ieħor tal-junction tal-Marsa, il-Ministru Bord spjega kif l-ewwel żewġ fażijiet tax-xogħol kważi tlestew biex sa nhar it-tnejn se jkunu nfetħu 7 karreġġjati li se jkunu mbnew mill-ġdid. U fakkar li dan il-proġett jikkumplimenta l-proġetti infrastrutturali li saru fit-Triq il-Kosta u l-junction tal-Kappara. Bord spjega wkoll kif għax-xhur tax-xitwa l-attenzjoni fuq ix-xogħlijiet se timxi għal numru ta' toroq rurali u residenzjali. Toroq li kieku ma kienx għall-intervent tal-Gvern, il-Kunsilli Lokali ma kellhomx ir-riżorsi neċessarji li jwettqu dawn ix-xogħlijiet.